Fil-korruzzjoni, il-gvern għamel aktar minn kwalunkwe gvern ieħor. Hekk qalinna l-Ministru Ian Borg meta saqsejnieh jekk jaħsibx li l-korruzzjoni hija perċezzjoni kif qalinna wara kollox il-Ministru Michael Farrugia. Taħseb li l-korruzzjoni hija perċezzjoni? Il-korruzzjoni hija perċezzjoni għalik? Il-korruzzjoni hija tema li żgur dan il-gvern għamel iktar minn kwalunkwe gvern ieħor. Id-domanda saqsejnielu fil-kuntest tal-indiċi globali dwar il-korruzzjoni, riżultat ippubblikat minn Transparency International u li fih il-Gvern Malti kiseb biss 53 punt. Ian Borg jiġġustifika dan il-fatt billi jgħid li l-korruzzjoni hija sfida għal kulħadd. Il-korruzzjoni hija sfida ta' kull pajjiż fid-dinja. Dwar dan konna saqsejna wkoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin Evaris Bartolo li spiċċa jattakka lil Transparency International. Jekk dawn ħatrilhom nfushom bħala allat biex jiġġudikaw il dan il-pajjiż xkejken li jistgħu jagħmlu bullying magħna għax aħna pajjiż xkejken, għalija mhux aċċettabbli. Jiena naħseb li huwa inġust. Għalkemm ammetta li fejn tidħol korruzzjoni żgur li maħniex ġenna tal-art. Malli kun hemm pajjiż li jgħid issa għamilt biżejjed, issa noqgħod kwiet jiena wasalt fil-ġenna tal-art. Pajjiż qatt ma jasal. Min-naħa tiegħu il-Ministru Michael Farrugia kien qalinna li l-korruzzjoni hija perċezzjoni tan-nies u li l-medja qed tinfluwenza din il-perċezzjoni. Il-rapport ta' Transparency International huwa il-perċezzjoni tan-nies fuq xi jkun għaddej fil-pajjiż, nifhem ukoll l-influenza tal-medja fuq il-perċezzjoni tan-nies. Sa dan it-tant li l-Ministru Ian Borg staqsejnieh jekk jaqbilx ma dak li qal Alfred Sant dwar meta ġejja l-elezzjoni bil-Ministru tat-Toroq jażel li jinħeba wara l-Prim Ministru. Dr. Alfred Sant qal li l-elezzjoni ġejja ngħidu ma tantx fata żmien biex isir l-elezzjoni. Il-kummenti tiegħek dwar dan il-kummenti Dr. Alfred Sant. Il-Prim Ministru huwa Robert Abela jiddeċidi meta jsejħ elezzjoni, fadlilna sena u nofs oħra. Id-diskors li qal l-eks mexxej laburista Alfred Sant jikkontradixxi bil-kbir dak li sal-aħħar jiem kien għadu qed jgħid il-Prim Ministru Robert Abela li l-elezzjoni ġenerali se tkun qed issir f'waqta, jiġifieri fis-sena 2022.